Merħba ħbib għal dan il-programm illum il-ħadd 18 ta' Mejju wasalna fil-35 jum fil-mixja tagħna ta' 49 jum li għandha twassalna għal festa ta' Pentekoste. U allura nistgħu ngħidu li llum qegħdin fl-aħħar ġurnata tal-5 ġimgħa f'din il-mixja, 5 ġimgħa minn 7 ġimgħat. Bħalma nagħmlu dejjem ser naqra vers mill-Iskrittura u niftħuh naqra u nitkellmu fuqu biex għall-inqas nkunu qegħdin nimxu mal-kmandament u nżommu dan il-jum permezz li nimmeditaw naqra fuq il-kelma ta' Alla. L-Iskrittura li ħanuża llum se noħodha mill-Ktieb tal-Atti kapitlu 9 vers 22 fejn taqra hekk. Issa Sawl kull ma jmur kien jissaħħaħ u kien ħawwat lil Lut li kien joqogħdu Damasku bil-provi li kien iġibilhom li Jaxwa u il-Messija. Qed naraw hawnhekk Pawlu illi ma kienx jemmen f'Jaxwa il-Messija, f'daqqa waħda dak li ġralu fit-triq ta' Damasku meta dellu l-istess Jaxwa, Pawlu ikkonverta u għaldaqstant issa kiber fil-maturità spiritwali tiegħu. Nafu li Pawlu ma kienx hemm bħalu fejn tidħol il-liġi tal-Alla, kien jafa bl-amment, kien l-iktar studjuż qawwi ġewwa Iżrael fi żmienu, imma il-mument illi ġew iċċimbwiċċ ma' Jaxwa issa kiber fil-maturità għaldaqstant għax issa qed jemmen li Jaxwa huwa s-Sid u s-Salvatur tiegħu u għaldaqstant issa qed jemmen li ma tiġix iżżomm il-liġi biex issalva imma trid iżżomm il-liġi il għaliex inti temmen f'Jaxwa s-Sid u s-Salvatur tiegħek. U allura il-mistoqsija li nixtieq nistaqsi jiena hija li għaliex Alla jrid li jkabbarna fil-maturità? Għaliex hija importanti li aħna nikbru fil-maturità spiritwali tagħna. Ftakru li f'din il-mixja ta' 49 jum qed nitkellmu fuq kif nikbru fil-maturità ħalli nkunu nistgħu nersqu aktar qrib lejn Alla. X'inhu l-iskop imma illi nikbru fil-maturità? Forsi biex inkunu aktar ferħana f'ħajjitna, forsi biex ikollna aktar sodisfazzjon ġewwa fina, jew forsi biex inkunu aktar qaddisa f'din il-mixja li qed nimxu. Il-maturità għandna bżonna sabiex inkunu nistgħu nżommu il-kmandamenti? Xejn minn dan. Alla jrid li jimrina bil-maturità sabiex aħna nkunu nistgħu nissaħħu u nkunu ta' xhieda akbar għal Jaxwa is-Sid u s-Salvatur tagħna. Dan hu dak li ġralu Pawlu l-Apostlu fil-fatt. Il-moment li Pawlu beda jemmen issa li Jaxwa huwa il-Messija ta' Iżrael, seta' jkun ta' xhieda għalih u fil-fatt nafu li kif Alla stess għażlu biex Pawlu joħroġ il-verità, joħroġ dak kollu li Alla għalinna biex nagħmlu u jgħalmu lill-popli tad-dinja. Aħna fortunati jew imberkin, nħobb nuża l-kelma imberkin, li Pawlu ġie anke f'din il-gżira u wassal dan il-messaġġ. Disgrazzjatament illum 2000 sena wara id-disgwit u t-taħwit li nsibu fil-kelma talla kif tiġi malma hija l-bot ħafna minn dak li għallimna Pawlu u li kieku Pawlu llum madu ħaj u jafx qed jiġri fil-Knejjes hawn Malta żgur li kien jibgħatilna xi ittra milli kien iħobb jikteb minn dawk l-bsin. Ejja ħalli nkomplu. Huwa biss meta nissaħħu fil-maturità tagħna illi nistgħu nkunu ta' xhieda għal Jaxwa il-Messija. Dan hu dak li kien għamel Pawlu. Fil-fatt Pawlu l-moment li kiber fil-maturità tiegħu, l-moment li issa beda jippritka li Jaxwa huwa s-Sid u s-Salvatur tagħna u m'hemmx salvazzjoni jekk inti ma temminx fil-mewt u l-qawm mill-mewt, kien jaqlaq l-inkwiet kull fejn kien imur. Nafu ħafna drabi kemm Pawlu ġie msawwad ġi tafawlu l-ġebel kemm il-darba għala daqqiet bil-frosta u stess jgħidilna il-għaliex għax fil-maturità tiegħu, il-maturità li issa kiber fiha permezz tal-kelma talla,
kien qed ikun ta' ostaklu għal dawk li jridu iwasslu messaġġ differenti. Dina xi ħaġa li narawha tiġri anke f'ħajjitna illum il-ġurnata u ġveru tipprova titkellem il-mument li semmi lil Jexua jew nkella kif jafuh ħafna lil ġesmu tara n-nies ta' madwarek pjuttost jinbidlu u jinqala ħafna disgwid u ħafna taħwid. Għaliex? Għaliex il-qawwa ta' Alla li nirċievu meta aħna nimmaturaw, aħna meta nimmaturaw, Alla jtina dik il-qawwa biex inkunu nistgħu nkunu ta' xhieda għalih. Dik il-qawwa ġewwa fina li ġejja minn Alla hija distruttiva għal min ma jridx jemmen. Għaliex? Għaliex il-kelma ta' Alla hija tant qawwija li twaqqaf lil dawk li jridu jimxu mad-dinja meta inti ssib nies li ma jridux jemnu f'Alla, ma jridu jibqgħu jgħixu ħajjithom kif jixtiequ huma. Il-mument li inti tkellimhom fuq il-verità. Ħaġġielhom jifqu u ħaġġielhom jaħsbu. Għalhekk qed ngħid il-qawwa tal-kelma ta' Alla fina hija distruttiva minn ma jridx jemmen. Distruttiva kultant nistgħu ngħidu għall-aħjar għaliex għax tkisser dak il-ħażin li dak il-bniedem qiegħed jagħmel. Jekk verament ikollu qalbu miftuħa għall-kelma ta' Alla. Min-naħa l-oħra distruttiva hija x'il-mument li inti tagħti l-verità lil xi ħadd u dak ix-xi ħadd jirriġettha ma jridx jisma' jirrifjuta, allura issa dan qed ipoġġi ħajtu f'periklu immens il għaliex ser jgħaddi għat-telfien tal-ħajja ta' dejjem. Nerġa' ngħid li meta nintlow bil-maturità u allura b'aktar qawwa mingħand Alla il-missier madwarna jinbena ċirklu ta' konfużjoni. Dana bħal meta ikun hemm tempesta. F'tempesta meta qed nitkellmu pereżempju fuq hurricane jew twister, line dik li sejħula line ta' dina it-tempesta ikun hemm kalma kbira ġewwa fiha. Hija biss dak li jkun għaddej minn barra ta' din it-tempesta li aħna nkunu qed naraw minn barra illi iġib distruzzjoni u disgwid u diżordni kbira. Hija l-istess ħaġa. Dik line ta' din it-tempesta hija fejn il-kredent dak li verament irid jimxi wara Alla permezz li jżomm il-kmandamenti u jemmen fi Jexua bħala s-sit ta' Iżrael, is-Salvatur ta' Iżrael, f'dik line ta' dik it-tempesta, il-kredent isib il-paċi. F'dik line jikber fil-maturità. U x'jiġri allura issa meta il-kredent isib il-maturità f'dik line tat-tempesta madwaru ikun hemm id-disgwid, ikun hemm id-diżordni, ħafna nies jitħawdu. L-istess bħalma kien jiġri meta kien jitkellem Pawlu. Nerġa' ngħid dik line hija fejn insibu lil Jexua. Aktar ma nikbru fil-maturità, aktar nirċievu qawwa mingħand Alla u meta qed ngħid qawwa ta' ġifieri mhux biex noqogħdu nagħmlu xi teatrin quddiem in-nies u narawhom bħalma aħna mdorrijin naraw ħafna fuq it-television Amerikan pereżempju, mhux qed nitkellem fuq dik il-qawwa. Qed nitkellem qawwa li Alla jtina biex bħalma ġara f'Pentekoste nkunu nistgħu noħorġu nitkellmu fost dawk li ma jemnux bil-qawwa tiegħu jtina dik il-qawwa biex inkunu ta' xhieda li Jexua huwa s-Sid u s-Salvatur tagħna. Itina qawwa biex inkunu ta' testimonjanza qawwija. Fil-fatt din hija xi ħaġa li anke Jexua stess jgħidilna f'Mattew kapitlu 5 vers 14 fejn jgħid Jexua wara. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jxellu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara. U hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddil dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Għaldaqstant Jexua qed jgħidilna illi meta aħna nkunu ta' testimonjanza qawwija, ta' testimonjanza soda ta' Jexua s-Sid u s-Salvatur tagħna, dawk ta' madwarna jaraw l-emejjel tagħna u jkunu jridu jagħtu glorja lil missierna li hu
fis-smawit. Mela permezz tat-testimonjanza qawwija tagħna in-nies iduru lejn Alla u jibdu jfaħru u jagħtu glorja lil Alla il-Missier. Dan huwa l-iskop li nikbru fil-maturità ħbib tiegħi. Nikbru fil-maturità huwa importanti sabiex inkunu nistgħu nkunu ta' xhieda għal dawk ta' madwarna. Iva ħajkun hemm momenti fejn se tinqala diżordni, se jkun hemm momenti fejn jinqala t-taħwit, jkun hemm momenti fejn se tinqala konfużjoni, imma mhux għalina. Aħna nkunu f'decline ta' dik it-tempesta fejn hemm il-paċi, fejn hemm il-kalma. Imma l-min għandu qalbu miftuħ għal min verament irid isalva permezz tat-testimonjanza tal-kredent jersaq lejn Alla u jfaħħal lil Alla il-Missier. U hekk ħanagħmlu biex nagħlqu dan il-programm tal-Bażejra. Missier Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers. Mulej niġu quddiem it-tron tiegħek u nitolbuk mulej sabiex tkabbarna fl-erf tal-kelma tiegħek. Mulej immaturana spiritualment permezz tal-kelma tiegħek. Mhux xejn il-bniedem mulej, mhux x'jaħseb il-bniedem li inti qed tgħid, imma x'qed tgħidilna inti permezz tal-kelma tiegħek mulej. Iftħilna qalbna, iftħilna għajnejna għal verità tiegħek mulej. Itfa' fuqna dak id-dawl li jmexxina fit-triqatek. Allimna mulej bħalma qallek is-salmista, allimna nimxu fid-digriti tiegħek, allimna nimxu fil-kmandamenti tiegħek, allimna nimxu fil-liġi tiegħek mulej, fit-triqatek. Illa li xbek biss nistgħu nikbru u nimmaturaw mulej. Użana għall-glorja tiegħek ħalli permezz tax-xhieda tagħna bħalma qallek is-salmista f'Salm 51 vers 15. Il-midinbin inkunu nistgħu nagħmluhom triqatek mulej. Permezz tax-xhieda tagħna nistgħu nkunu ta' xhieda qawwija, testimonjanza qawwija għal ibnek Jexua is-Sit u s-Salvatur tagħna Missier għall-midinbin u il-ħatjin bħalma qalilna anke Jexua permezz tat-testimonjanza tagħna jerġgħu lura lejk mulej. Din hija t-tama tagħna li id-dinja kollha tdur lejk mulej, id-dinja kollha tfaħrek għaliex int biss ħaqqek il-glorja u t-tifħir tagħna. Illa li m'hemmx bħalek imkien mulej, inti uniku. U ħaqqek kull tifħir u kull ringrazzjament, kull glorja u kull qima minn għandna l-kreazzjoni tiegħek Missier. Fisem ibnek Jexua il-Messija ta' Izrael, is-Sit, is-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom għada 2-19 ta' Mejju biex nibdew issa is-sitt ġimgħa f'din il-mixja ta' 7 ġimgħat fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.